Et joħorġu iktar emails li juru kif mu minnu xejn li l-Google Group ta' Tonio Fenek kien biss grupp ta' assoċjazzjoni politika. Għal darboħra email ġdid jitfa' dawl fuq l-aġir tad direttur tal-Business Statistics Directorate fl-NSO Carlos Camenzuli u għadda statistiċi li ħatħlif xi ħadd fil-pożizzjoni tiegħu ma seta' jkollu aċċess għalihom. F'email li għandu One News datata 5 ta' Novembru 2014, Carlos Camenzuli qal lill-grupp ta' spjunaġġ ta' Tonio Fenek li l-ħwienet tal-ħwejjeġ raw tnaqqis ta' 8% fil-bejħ. L-istatistika li għamel referenza li Camenzuli mhux biss kienet ippubblikata mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika f'April 2015, jiġifieri 5 xhur wara, iżda ma tagħmilx distinzjoni bejn il-bejħ ta' ħwienet skont l-affarijiet li jbiegħu. L-informazzjoni li għadda dwar il-bejħ tal-ħwienet tal-ħwejjeġ lanqas ma kienet tinstab fl-istatistiċi tal-Eurostat. Fl-istess diskursata, Lorenz Zammit intalab janalizza l-andament tal-bejħ ta' diversi setturi għal parir u għal iktar surveys. F'din email ukoll Carlos Camenzuli jirreferi għar-rata ta' dħul tal-VAT f'dan is-settur. Iżda skont sorsi qrib id-Dipartiment tal-VAT biex Camenzuli kiseb dawn il-figuri sensittivi u dettaljati kien talab għall-aċċess lid-Dipartiment bilan li verifika r-riżultati li kiseb direttament mill-kumpaniji. F'email oħra li kiseb One News, din id-darba indirizzata direttament lil Tonio Fenek, l-uffiċjal tal-NSO ipproponilu mod kif jista' juża din l-informazzjoni sensittiva biex jattakka lill-Gvern. Din ma kienx l-unika darba li Camenzuli kiser ir-regolamenti. Fost oħrajn, email pubblikata fl-Orizzont tas-Sibt tiġet li Camenzuli għadda statistika uffiċjali fuq produzzjoni industrijali qabel ma kienet ippubblikata.